Il-festa folkloristika Zajt iż-Zajtun daħlet sew fil-kalendarju kulturali tal-poplu Malti fl-aħħar 10 snin. U bħala preparazzjoni qed jibda jiġi kultivat numru sostanzjali ta' żebbuġ biex jingħasar waqt il-festa. Il-programm tħabbar il-ġimgħa filgħodu f'żona magħrufa għat ħawil tas-żebbuġ Malti. Imnebħa min isem tal-villaċ u rabta storika ma' z malti dinija hija tivita li tiġi ċelebrata kull sena bilan prinċipali jibqa li l-publiku jiddu iż-zajnt ta' z malti ta' dari fi s ta' t-tivita jidvarji kif spiegat id-direttriċi ġawna ġus. Bennet ħajġu, ħajħdu pjaċir bid-defile ta' grammastru li għandu rabti storiċi ma' z-zajtun un-baħt għandek it tasir frisk li jisir fil-pjazza ta' z u un-nis once li da' u z-zabbuċ ħajkollom dik il-festa folkloristika. Is-serata mbagħad tibda b'attivitajiet li jsiru firkejjen differenti ta' żejtun, fostom kunċert fil-parroċċa, wirja teatrali fiż-żona ta' Salvatur u sensiela ta' kant mitfal fil-Knisja ta' San Girgor. Aġus fis-sret ukoll li protagonista ewlieni ieħor f'din edizzjoni se jkun lana. Lana zwita marrufina liha, lana tal-fat, lana spirtu pront, għandek lana bor U dis-sena Zeppi Spanjol li huwa tal-kelba magħruf ħafna l lana tal fat ħajannja l-ewwel darba il fatta ta' terreni. Nifidan huma xi ħaġa sabiħa l lura fl-istorja u nisimgħu daqsxejn li ġrajiet l ġraw. U tajjeb infakru wkoll l-importanza ta' żej ta' żebuġ Malti għal saħitna li semma s-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo waqt it-tnedija li matula ferah lil dan il-Kunsill Lokali tal-inizjattiva. Fejn il-benefiċċji kollha ta' żejt lokali se jitgawdew fis-fonds tal-isbuħija li dan il-villaġġ tipiku Malti kapaċi joffri.